Bil-ħila tiegħi kollha se nkun qed naħdem biex insaħħaħ il-pedamenti tal-Partit Nazzjonalista, inġedduh u flimkien noħloqu dijalogu ma' kulħadd. Hekk saħaq l-avukat Bernard Grek waqt intervista li saritlu fuq Net FM. Waħda mill-affarijiet li insista fuqhom l-avukat Bernard Grek kienet l-għaqda. Din hija l-pedament li fuq il-partit jista' jiġġedded jingħaqad u jissaħħaħ. Bernard Grek qal li minn din il-kampanja ta' ftit ġimgħat se jos l-esperjenza li jiltaqa' man-nies u jisma' il-weġgħat u x-xewqat tagħhom. Fost oħrajn nies li jixtiequ jerġgħu jaraw li l-partit ikun it-tarka tagħhom. Huwa qal li jinsab determinat li l-attakk li qed isirulu mill-midja tal-Partit Laburista idawwarhom f'aktar determinazzjoni sabiex jaħdem ħalli l-Partit Nazzjonalista jkun gvern alternattiv. Jekk ikun elett kap tal-Partit Nazzjonalista l-ewwel prijorità tiegħu se tkun il-baġit tal-pajjiż. Priorità oħra hi fir-rigward tal-COVID. Bernard Grek qal li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jagħti appoġġ lill-awtoritajiet tas-saħħa sabiex flimkien nerbħu din it-tieni mewġa tal-coronavirus. Din il-pandemija tista' tħalli effett serju fuq l-ekonomija ta' pajjiżna, għalhekk il-Partit Nazzjonalista se jkompli jressaq il-proposti tiegħu. Bernard Grek qal li huwa importanti li f'pajjiżna ikun hemm bilanċ bejn l-ambjent u l-iżvilupp. Lil ġenerazzjonijiet li ġejjin warajna rridu nħallulhom ambjent san u sigur fejn jgħixu. In-nisa għandhom ir-rwol importanti fis-soċjetà tagħna, għalhekk huwa qal li jridu nkomplu naħdmu sabiex inneħħu dawk l-ostakli kollha li jistgħu ifixklu lin-nisa fil-ħidma tagħhom. Irridu nibnu iktar pontijiet biex il-mara tkun tista' tavvanza u tirnexxi aktar, qal Bernard Grek.